Fl-attività politika f'Tassanna Għawdex tkellem ukoll is-Sindku tal-Asri Daniel Attard. Is-Sindku li ġimgħa ilu irreżenja minn mal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg. F'diskors li jagħmel Daniel Attard qal kif il-Partit Laburista immexxi minn Robert Abela ma jħares lejn wiċċ ħadd. Dana li qed ngħid mhux ħolma jew xi twemmin. Din hija esperjenza, din hija realtà. Hija esperjenza ta' Gvern Laburista ma jħares lejn ħadd, ma jħares l-ebda kulur. Din hija l-filosofija tiegħi personali. F'Tassannat Daniel Attard qal kif Robert Abela dejjem għaraf x'inhu tajjeb u nnota kif tul it-tmexxija tiegħu f'dan l-aħħar sentej huwa wettaq bosta riformi kruċjali għal pajjiżna. Riformi bla preċedent u b'kuraġġ idderriġina f'pandemija illi kienet kiefra u laqtet wisq ħażin il-pajjiżna. Però jiena għalhekk qiegħed hawn illum għax din ir-realtà ta' xi fisser Malta flimkien għaliex flimkien biss u b'rispett u mħabba lejn xulxin aħna lkoll nistgħu mmexxu l-pajjiż l-qudiem. Grazzi ħafna, grazzi.